Semmu koll il-vot importanti fejn tidħol Ursula von der Leyen se tkun il-pożizzjoni tiegħek. Għala rigward Ursula von der Leyen l-ewwel net l-istess ħsibijiet illi mexxejt fuq Roberta Metsola għadni ħireġ mill-laqgħa ta' tmexxija tal-grupp tas-Soċjalisti semmejthom ukoll. Ġifieri jiena għalija kienet xi ħaġa illi ma tistax tiġi ġustifikata il-fatt illi Ursula von der Leyen ftit jiem wara il-gwerra ta' aggressjoni fl-istrippa ta' Gaza marretati appoġġ bla kundizzjoni lill-Gvern Iżraeljan. Ġifieri dak huwa l-istess raġuni li timbuttani il-bot ħafna mill-pożizzjoni li ħadet Ursula von der Leyen. Bl-istess mod xi ħaġa li hija over and above fil-kwistjoni ta' Roberta Metsola pereżempju l-commitments jew innuqqas ta' commitments li s'issa tatna fejn tidħol il-politika soċjali u l-prijoritajiet soċjali tagħha. Għalija hemmhekk she is still very weak. Daw il-kunsiderazzjonijiet kollha illi ħadtu ukoll fuq Roberta Metsola ser nkun qed noħodhom ukoll fuq il-vot ta' Ursula von der Leyen.